Fil-fatt, wara nofsinhar il-Partit Laburista organizza l-ewwel mass meeting tiegħu għal din il-kampanja elettorali f'Għawdex. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li bil-pjan tiegħu fil-qasam tal-enerġija li jwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Partit Laburista qed jgħin bil-fatti lill-familji u n-negozji. Mhux wedid flajru, iżda proposti ċari u konkreti bħala parti minn pjan kredibbli u li jista' jitwettaq. Kontijiet orħos ifissru aktar flus fil-but. Kontijiet orħos ifissru aktar impjiegi. Kontijiet orħos ifissru arja aktar nadifa għal uliedna. Il-mexxej Laburista qal li gvern ġdid jerġa' jerfa' lin-nies mill-faqar u jħassar din il-pjaga minn wiċċ pajjiżna. Dan fl-istess waqt li jieħdu r-ruħ il-familji middle class. Middle class li tfisser ġid, prosperità u xogħol. Joseph Muscat żied li bir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jgawdu il-familji u magħhom se jgawdu n-negozji biex bekk dawn joħolqu aktar xogħol. Bir-roħs fil-kontijiet, gvern ġdid jitfa' lura fl-ekonomija 77 miljun euro fis-sena. Ħaddieħor iddejjent minn miljun biex jibni parlament ġdid. Aħna ħanġibu 77 miljun fis-sena bil-għaqal u ngħadduhom lilkom, ħadgawduhom intom, ħanoħolqu x-xogħol, ħanoħolqu il-ġid, ħanimxu il-qudiem bħala pajjiż. Ninsab gburi għal il-mexxej Laburista li bħala moviment qed nuru li nemmnu fis-settur privat, tant li gvern ġdid se jwettaq il-pjan għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma flimkien mal-privat. Ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma turi taħwit u konfużjoni, iżda turi wkoll li dan il-partit m'għadux jemmen fis-settur privat. Iffaċċjati minn din l-attitudni tal-passat, għandi messaġġ ċar ħafna li nixtieq li jisimgħuh mis-settur privat, mill-kumpaniji l-kbar sas-self-employed iż-żgħar. Ngħidilhom kollha kemm huma aħna nemmnu fis-settur privat u rridu naħdmu miegħu, ejjew magħna waħdmu magħna. Konvint jien illi se titħlu għal dan il-proġett, konvint li se nkunu suċċess. Jekk ħaddieħor m'għadux jemmen fikom tinkwetawx. Irringrazzjawh, selmulu u ejjew magħna f'dan il-moviment, taħdmu magħna. Joseph Muscat saħaq li huwa mhux se jagħmel bħal min qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet wieħed li ser inaqqas l-income tax, iżda mbagħad ġab l-iskużi kollha biex ma jwettaqix. Bil-kontra għal il-mexxej Laburista huwa dejjem daħal l-isfidi li ħaddieħor qata' qalbu minnhom kif tikkonferma l-ħidma tiegħu bħala Ewroparlamentari. Żied li huwa jrid jerfa' r-responsabilità li jerġa' jqajjem lill-poplu fuq saqaħ għaliex dan huwa privileġġ. Il-politika li nemmen fija jien hija differenti. Jien nemmen fil-politika tar-responsabilità. Ednilkom ħanippreżentalkom roadmap kredibbli u hekk għamilna. Jien konvint li tista' titwettaq. U se titwettaq għaliex nemmnu fija, għaliex nafu li hija kredibbli. Għaliex nafu li tista' titwettaq. Joseph Muscat irrefera għall-esperjenza ta' mara li nhar il-ġimgħa f'Marsa Xlokk tkellmet dwar mart li ħakem lil bosta membri fil-familja tagħha. Qal li ma' din il-mara kien hemm familji oħra li joqogħdu qrib il-power station ta' Dellimara li kellmuh dwar każijiet ta' ażma u kanċer. Il-mexxej Laburista saħaq li dak il-ħin huwa ħalef miegħu innifsu li jagħlaq dawn il-fabbriki tal-kanċer u tal-ażma. Ma rridx inkun naf tifla waħda jew tifel wieħed li jkun qabdu l-kanser jew marad blasma għaliex jien bqajt m'għamil xejn u għalhekk ħankunu qegħdin nagħlqu dawk il-power stations u għalhekk ħankunu qegħdin naqilbuhom għall-gass għax il-gass huwa aħjar għall-arja, aħjar għas-saħħa, aħjar għall-ambjent. Joseph Muscat iddikjara li huwa ma daħalx fil-politika għal flus
iżda daħal fil-politika biex jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies.